Fit-18 ta' Diċembru tal-1994, 30 sena bħallum, tard bil-lejl kien seħ l-attentat ta' qtil b'daqqa ta' sikkina fuq Richard Kakija Caruana ħdejn ir-residenza tiegħu fl-Imdina. Il-Pulizija kienet akkużat bħala l-moħħ wara r-reat lil Mejnrad Kalleja, bit-tpattija tal-imissieru l-Brigadier Morris Kalleja kien imġiel jirriżenja mill-Forzi Armati ta' Malta sena qabel wara li hu, oħtu Clarissa u Joseph Fenech magħruf bħala Sepp il-Ħafi kienu akkużati b'pussess u traffikar ta' droga. L-attentat fuq l-assistent personali tal-Prim Ministru dak iż-żmien spiċċa sors ta' kontroversja politika anke wara li Edi Fenech Adami kien personalment iltaqa' bil-moħbi taħt il-pont ta' San Ġiljan mal-Ħafi fost is-suspettati ewlenin li indikalu lil Carmela Tard u Farrugia bħala dawk li kienu l-imdina f'dak il-lejl ta' 30 sena ilu. Fl-2012 One News kien xandar recording fejn Richard Kakija Caruana jinstema' jimplika wkoll fl-attentat fuq ħajtu fl-1994 li l-eks Ministru Nazzjonalista Lawrence Gatt u ibnu Etienne li kien jiltaqa' ma' traffikanti u kriminali oħrajn magħrufin fl-uffiċċju tal-Kostitwenza ta' missieru. Il-Gvern Nazzjonalista f'dawk iż-żminijiet kien għamel ħiltu kollha biex joskura r-reat u jħallħem geżwer fis-segretezza, id-dubi u l-impunità. Dwar dan tkellimna ma' Glenn Bedingfield li dak iż-żmien kien għadu ġurnalist u kien saħansitra kiteb żewġ kotba dwar il-manuvri oskuri tal-Amministrazzjoni Nazzjonalista u jispjega kif dawk li llum jippritkaw ħafna fuq saltna ta' dritt rridu anke jitfgħu il-ħabs għax kien qed joħroġ id-dettalji tal-każ. Kien perjodu ikraħ għas-saltna ta' dritt u għall-libertà tal-espressjoni għaliex. Għaliex dan il-każ espona kif fi żmien amministrazzjonijiet preċedenti il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien kien jinvestigaw u l-canvassers tiegħu kien jiddetta xi jsir fl-investigazzjoni lill-Kummissarju tal-Pulizija għall ħares xi ħaġa illi tiġri llum. U mbagħad meta kien hemm verdett fil-ġuri illi ma kienx oġob lill-Prim Ministru dak iż-żmien, saħansitra rid ukoll ibiddel is-sistema tal-ġurija. Barra minn hekk kellek ukoll il-fatt illi ħadd ma seta' jitkellem fuq dan għaliex meta jiena ktibt ktieb għal wieħed tnejn fuq wieħed minnhom il-Prim Ministru dak iż-żmien Edi Fenech Adami kien ħa passi kriminali kontrija talli esponejt dak li kien qed jagħmel. U ħadd minn dawk illi llum qegħdin jitkellmu fuq saltna ta' dritt, ħadd minn dawk illi llum qegħdin jitkellmu fuq il-libertà tal-istampa ma kien ħa il-pożizzjoni tal-ġurnalist, ma kien ħa il-pożizzjoni tas-sewwa, kienu ħadu il-pożizzjoni tal-gvern ta' dak iż-żmien u kienu jiddefendu il-gvern u l-Prim Ministru dak iż-żmien.